Il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Christine Lagarde kellha kummenti favorevoli dwar l-ekonomija Maltija u tat ċertifikat pożittiv lil Bank Ċentrali ta' Malta, l-istituzzjoni li għandha bħala l-mira ewlenija tagħha iż-żamma tal-istabilità tal-prezzijiet fil-pajjiż. F'messaġġ li bagħtet fl-okkażjoni tal-55 anniversarju tal-bank, Lagarde faħret lil bank għas-sens ta' fiduċja li huwa mnebbaħ minnha u li kien meħtieġ biex Malta twettaq l-ambizzjoni li ssir ekonomija Ewropea moderna. Minkejja l-isfidi straordinarji li tiħabtu wiċċhom kemm l-Ewropa kif ukoll il-bqija tad-dinja bħalissa, il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew tkellmet b'ton ottimist. And today, Malta's economy benefits from a dynamic, export-oriented services sector. Now, of course, a changing global economy presents significant challenges for Malta. But Europe is a source of resilience during these unpredictable times. And Malta's place is firmly at the heart of Europe. Hi qalet ukoll li l-analiżi u l-għarfien espert tal-Bank Ċentrali ta' Malta jikkontribwixxu għatih biex tiġi żgurata s-sodezza tad-deċiżjonijiet li jittieħdu fis-sistema tal-ewro u għalhekk għall-istabbiltà fil-prezzijiet.